Ix-xieren ta' spiżjera Maltin qed igawdu minn fondi għal taħriġ, riżultat ta' kollaborazzjoni bejn l-Awtorità Maltija għall-Mediċini u dik Olandiża. Fil-fatt, din tal-aħħar tagħti ma' 700,000 euro kull sena biex professjonisti Maltin fis-settur jieħdu l-aqwa taħriġ possibbli u jkunu jistgħu jisfruttaw il-potenzjal tal-karriera tagħhom. Fil-preżenza ta' delegazzjoni Olandiża li tinsab f'pajjiżna, is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur, Deo De Battista, spjega fiex qed jissarfu dawn il-flus b'mod tanġibbli. Namlu iktar liċenzjar ta' mediċini, namlu iktar inspections li l-imminxtutna ta' dawn l-attivitajiet farmaceutiki, imma u fl-aħħar mill-aħħar ikun qed isir xogħol li permezz tiegħu ikompli bis-saħħa ta' l-input li nieħdu ikompli tikber din l-awtorità. Fil-fatt din l-awtorità minn 30 issa qegħdin mitruħ. Dan l-istazzjon tkellem ma' Esther Nieholt, parti mid-delegazzjoni Olandiża, li spjegat kif anke pajjiż kbir bħall-Olanda gawda minn kollaborazzjoni ma' stat żgħir bħalma huwa Malta. We also received a lot of feedback. It was a two-way street, not only the Netherlands saying we are very good, but we had a leading role, and Malta is now also entering in the top 10 of the countries who are doing assessments for the other 20 countries. So we are very proud of this cooperation. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini, il-Professur Anthony Saracino Inglot, spjega li wara Brexit qed issir ħidma biex ikun assigurat li Malta żżomm l-istess livelli mediċinali ta' pajjiżi oħra Ewropej. L-istess ħsieb qasmu l-Ministru Clayton Bartolo li faħħar ħidmet l-Awtorità Maltija biex tkompli tnaqqax isimha internazzjonalment. Dawn ikomplu jgħinu l-awtorità timraħ il-qoddim u tgħin sabiex inkomplu nagħmlu l-pajjiżna wieħed mill-ewlenin fejn jitlu l-istandards mediċinali fuq livell Ewropew.